Kif issa tħanna sew fl-atmosfera tal-festi tal-miliet, il-preżentaturi ta' Net FM inaqdu flimkien sabiex joffru kanzunetta festiva għas-semmiegħa kollha ta' dan l-istazzjon. Il-kanzunetta li Eileen Montezin tirreferi għalija bħala Rigal ta' Net FM għas-semmiegħa kollha għandha lirika tagħha stess u arranġament mużikali ta' Augusto Cardinale. Fost il-preżentaturi li pparteċipaw f'din il-kanzunetta hemm diversi vuċijiet familjari li ilhom iwasslu programmi fuq Net FM għal diversi snin. Eileen Montezin spjegat ma' Net News li l-idea nibtet wara li għamlet programm speċjali ta' Family Affair flimkien mal-preżentaturi tar-radju u l-atmosfera tant kienet waħda sabiħa li ġiet l-idea li terġa' tlaqqaħħom u flimkien iwasslu kanzunetta bħala ringrazzjament għas-semmija ta' dan l-istazzjon. Il-video uffiċjali se jitnieda l-4 ta' Diċembru waqt il-maratona ġbir ta' fondi li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista.